Sinjur inselmilkom għaddiet ġimgħa oħra, l-ġimgħa l-oħra konna magħkom wara l-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew f'Helsinki. Din il-ġimgħa ta' ħidma hawnhekk fi Strasburgu fil-Parlament Ewropew għall-sessjoni plenarja oħra tal-Parlament Ewropew. Għandna diversi temi x'nitkellmu, però ovvjament se nitkellmu dwar dak żvelat il-ġimgħa li għaddiet fejn ir-Reuters u Times of Malta żvelaw rabta nistgħu ngħidu hekk bejn il-sidin tal-Power Station Electrogas u l-kumpaniji segreti ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u l-Ministru Konrad Mizzi. Rajna diversi reazzjonijiet, il-Prim Ministru jgħid li dawn huma biss allegazzjonijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni Ġindelija jitlob li tintrafa' responsabilità politika u jirriżenjaw kemm Keith Schembri kif ukoll Konrad Mizzi. David, ħanibda bik, inti f'Settembru li għadda kont labt il-Bank Nor fil-Emirati Arab Magħquda dwar 17 Black biex iwaqqaf l-operat ta' dan il-kumpanija. Kont labt ukoll l-awtoritajiet biex investigaw il-kumpanija 17 Black. Dak ix-xogħol x'wassal u x'rabtandu ma' dak żvelat il-ġimgħa li għaddiet? L-ewwel nett meta ppreżentajt ir-rapport tal-FIU biex issir inkjesta, l-kol nafu llum dik l-inkjesta ġiet marbut issa ma' l-inkjesta tal-Panama Papers u għadu kollox miżmum għaliex il-Gvern qiegħed jikkumbatti b'kull mod li jista' li tibda dik l-inkjesta. Allura, kif taf tajjeb inti kelli nagħmel pubbliku ir-rapport tal-FIU. U grazzi għal Daphne Project u Forbidden Stories illum daħlu għamlu iktar investigazzjonijiet u għadhom qed isiru. U allura illum dak li qabel kien rumer għal Prim Ministru għal Konrad Mizzi illum huma fatti. U llum quddiem id-dinja kollha għandna prova ta' korruzzjoni. Korruzzjoni li tfisser li qed isir ser sfaċċat mill-poplu Malti. Kull kont tad-dawl li nħallsu kien ħajmur ħafna minnu fil-but ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq 150,000 fix-xahar kull wieħed. Daw setgħu jixxu appartament kull wieħed kull xahar għal ħafna snin, mhux għal ftit xhur da. U allura llum għandek id-dinja kollha qed terġa' tħares lejn Malta, għandek id-dinja kollha qed tgħid kemm kellha raġun Daphne Caruana Galizia u ejja ma ninsewx li meta Daphne Caruana Galizia kellha dawn il-leaks fuq l-Electrogas kien il-moment fejn inqatlet. Issa dan hux il-mottiv jew le ma nafux, però żgur kienet qed tinvestiga l-Electrogas. Hemmhekk qasanna inkjesta għaddejja laqgħa serja fuq l-qtil ta' Daphne. U allura naturalment hawnhekk wieħed irid joqgħod attent jidħol iktar fil-fond biex naraw il-masterminds li għadna ma nafux sal-lum għadhom qed jiġru fit-toroq daw li bagħtu lil dawk it-tlieta jekk huma għax irdu naraw rati x'ħajiddeċiedu. Ma il-masterminds min ikkompona dan l-assassinju għadu jiġri fit-toroq. U allura, naturalment anke llum għadni kemm ġej minn ċerimonja li għamlu hawnhekk fil-belt ta' Strasburgu stidinni s-sindku kien hemm ir-raġel ta' Daphne Peter ukoll biex ifakru felu is-sena u x-xahar ix-xogħol tagħha u jfakru lilha. F'Malta Alla jbierek aħna ma nistgħux infakru kull xahar għax il-Gvern mhux qed iħallina infakru anke il-memorja tagħha. Iva 17 Black huwa wieħed mill-ikbar skandli li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna u naturalment aħna għadna tnappellaw għall-ġustizzja biex jitressqu quddiem il-ġustizzja Konrad Mizzi u Keith Schembri kif kien jgħid ir-rapport tal-FIU. Roberta, din il-ġimgħa hawnhekk ukoll fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu kellna il-chairman tal-grupp Manfred Weber li issa wkoll intażel bħala l-Spitzjan kandidat tal-elezzjoni ta' Mejju li ġej fejn tkellem ukoll u rrefera għal dak li qal. Nixtieq insegwu x'qal fil-qosor u mbagħad nitolbok ir-reazzjoni tiegħek għal dak li qal. Naraw x'qal Manfred Weber. And the same problems we see in Malta. The reports from the Times of Malta and also from Reuters are very worrisome. The ongoing investigation, especially on the question of the murder of Daphne Caruana Galizia, are extremely worrisome. Again, here the citizens, from a perspective of the citizens, are simply sick and tired about the abuse of power and the corruption we see in Malta. And there is a real threat to our societies about our way of life, what we believe in as Europeans. And that's why the Maltese government has to guarantee an independent investigation. The investigation is not going on in a proper way, and that's why, again, Malta has to deliver, otherwise we will have big problems on the table.
Dak kien iċ-chairman tal-grupp tal-PPE Manfred Weber. Roberta, kif għadlek qabel, xi jfisser meta jkollok issa bniedem ta' dan il-portata li jitkellem dwar dan l-iskandlu? Jekk Joseph Muscat u sħabu ħasbu li dan l-iskandlu ser jisparixxi jew l-attenzjoni fuq pajjiżna sfortunatament mhux ser jibqa' ikun iffokat fuq l-iskandli ta' Joseph Muscat u n-nies ta' madwaru, kien sejjer żball. U llum u dil-ġimgħa bqajna naraw il-mistoqsijiet li qed jiżdiedu mhux jonqsu. Il-rapporti li qed jidħlu u mhux jonqsu. U kif qal il-grupp, il-chairman tal-grupp tagħna Manfred Weber, jekk inti għandek abbuż serju u korruzzjoni fi stat membru tal-Unjoni Ewropea, aħna ser nitkellmu. U b'hawnhekk irrid nirringrazzja lil dawk il-ġurnalisti li komplew fuq ix-xogħol ta' Nsiwi ta' Daphne Caruana Galizia, ix-xogħol li hi minkejja t-teddid kollu baqgħet tagħmlu għaliex ridet li aħna insiru nafu il-verità. Il-verità dwar xiex, hawnhekk għandna l-provi li ġew ippubblikati mit-Times of Malta li juruna li kien hemm pjanijiet ta' flejjes kbar, kif għadu kif qal David, minn kumpaniji ġol kontijiet tal-kumpaniji tal-Panama ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri. Dawn mhux qed nivvintawhom aħna. Joseph Muscat jista' jibqa' jgħid li aħna qed nagħmlu kampanja jew tradituri ta' Malta. Dan saru għaliex għandek ministru, l-uniku ministru li għadu hemmhekk li kellu kumpanija fil-Panama, għandek il-kap tas-segretarjat fl-Ewropa, kap tas-segretarjat tal-Prim Ministru li jaħsbu jew kienu qed jippretendu li qatt mhux ser jinqabdu li dawn minn fuq kuntratt li jaffettwana kollha jisna aħna għandna l-manetti madwar idejna dwar kuntratt ta' Power Station għal 18 sena. Issa nafu għalfejn. Jiġifieri l-ewwel aħna bħala oppożizzjoni tant għamilna kampanja tant siwe bena ngħidu imma dak kuntratt mistur li dawn marru l-Azerbajġan mingħajr ma ħadu l-ħadd minn magħhom min huma l-persuni involuti. Issa nafu wkoll li wara li kull min qed jara l-programm naħseb tajjeb li kull meta jirċievi kont ta' dawl u jara li inti hemm pjan li bih il-pajjiż ma jistax jiġi rilaxxat minn kuntratt ta' 18 sena. Over and above, minn dak il-kuntratt kien hemm pjan biex min kien involut li jagħti dak it-tender kien ser jaqla il-flus minn dak il-kuntratt. U hawnhekk tajjeb li nfakru ġifier dan mhux qed ngħidu aħna, hawnhekk għandna l-provi u l-mistoqsija tibqa' x'inhu jagħmel il-kummissarju tal-Pulizija dwar dan. Hawnhekk għandek il-provi, kulħadd jistaqsina hawnhekk, imma kif il-Pulizija, ġifieri intkom għandkom korp tal-Pulizija li huma pupazzi tal-Gvern, jiena r-risposta tiegħi jien għandi rispett kbir lejn il-korp tal-Pulizija, imma jien nixtieq għal darb'oħra kif għamilta il-ġimgħa l-oħra meta ltqajt mal-Kummissarju tal-Pulizija nistaqsi għalfejn illum għadu ma ħax responsabilità dwar investigazzjoni daqshekk importanti. Francis, ħankellmu wkoll brabta mal-investigazzjoni. Il-Prim Ministru tisimgħu jitkellem jgħidlek jiena ħanistenna l-inkjesti jispiċċaw u mbagħad nieħu deċiżjonijiet. Mentri fl-istess ħin, l-istess inkjesta li suppost qed jistenna l-Prim Ministru qed jagħmel minn kollox biex ma tibdiex din l-inkjesta fil-qorti. Prim Ministru serju f'dan il-mument, x'suppost jagħmel? Jiena qabel ma ngħid x'għandu jagħmel Prim Ministru serju, diffiċli li ngħid dan referenza għall Prim Ministru ta' Malta, sfortunatament ma narax Prim Ministru serju. U l-appell li nagħmel lil kulħadd, anki nies ta' fema politika differenti minn tagħna, fittxu il-verità. Mela ħa niġi għall-kliem tal-Prim Ministru. Irid infakkar li l-Prim Ministru għamel argument sħiħ, nefaq €1,000,000 minn flus il-poplu Malti. Biex hu ikun jista' jgħid ara dwar il-kumpanija Igrant ma tistgħux tgħidu li hi tal-mara tiegħi jew ta' xi ħadd fil-familja tiegħi. U feraħ dak ir-riżultat. Sa mhux se nidħol illum fl-argument li għadna nixtieq nkunu nafu mela ta' min hi. Imma kif tista' tagħmel dak l-argument u mbagħad ikollok iċ-Chief of Staff tiegħek, il-Keith Schembri, u jkollok l-iktar Ministru viċin tiegħek Konrad Mizzi li huma ammettew li għandhom il-kumpaniji sigreti ġewwa l-Panama u fuq dawk ma tagħmel xejn. Mela kieku kienet tiegħu jew tal-mara kien jirriżenja. Kumpaniji ugwali fil-Panama sigreti ta' Chief of Staff u ta' Ministru prinċipali fil-Gvern ma jgħidilhomx jirriżenjaw. Allura u jitratta lilu nnifsu differenti milli jitratta li Chief of Staff tiegħu u l-Ministru l-iktar viċin tiegħu. Din hija l-ewwel indikazzjoni. It-tieni
il-Prim Ministru jitkellem dwar fatti. Allora ma jagħtinix u il-kumment tiegħu dwar il-fatt li meta nitkellmu dwar dawn iż-żewġ kumpaniji mela segreti li huma ammettew fil-Panama tajjeb, huma kienu indikaw ukoll permezz ta' Nexia BT li f'dawk il-kumpaniji rridu jirċievu 150,000 fix-xahar kull wieħed. Jiena niltaqa' man nies jgħidu li fuq x'ammont qed titkellem għax huwa ammont kbir ta' flus. U nippruvaw nispjegawlhom dejjem jitsemma l-argument tixtri appartament kull xahar. Nużalhom argument ieħor ngħidhom taf xi tfisser di li kull filgħodu meta tqum tirċievi 5,000 euro. Jekk toħodha ir-rata kull ġurnata. Issa jirriżulta wkoll bħala fatt li allura dak li huma indikaw bħala is-source of funds, il-client company, il-famuża 17 Black, hija l-kumpanija li fil-fatt is-sit tagħha huwa persuna involut fl-Electrogas. Ekku, Robert, inti tifforma wkoll parti minn delegazzjoni li kienet f'Malta fil-ġimgħat li għaddew li qed tinvestiga anke brabta mal-qtil ta' Jan Kuciak u Daphne Caruana Galizia u l-MEP Olandiża Sophie in 't Veld li tmexxi din id-delegazzjoni bagħtet ittra lil Europol wara dak li ħareġ fej qed tpoġġi dawl anke fuq l-investigazzjonijiet u qed titlob il-Europol tieħu rwol iktar b'saħħtu mexxej. Kenna naslu saw? Jena, nishtiq li kiku ma wasalniex saw, diġa kellna kas ta' il-direttur eżekuttiv tal-Europol li jgħid li l-investigazzjoni li hemm f'Malta mhijiex sodisfaċenti. Illum għandna direttur eżekuttiv ġdid tal-Europol li qed insaqsuha l-istess mistoqsija speċjalment għaliex aħna nistgħu nagħmlu naraw id-differenza bejn dak li qed isir f'Malta u dak li qed isir fi Slovakkja. Hemmhekk fi Slovakkja l-Europol għallulna aħna involuti b'mod viċin l-awtoritajiet polizjeski u investigattivi fil-Slovakkja issa anki wara li ġew maqbuda l-4 suspettati li kienu għamlu r-reat, wettqu r-reat. Allura bil-fors li inti għandek MEPs li huma inkarigati minn dan il-Parlament biex jagħmlu l-investigazzjoni tagħhom li the last resort tista' tgħid huwa li tmur għand il-Europa tgħid isma' intom tafu, pereżempju bħalissa din kienet littra tal-MEP Olandiża Sophie in 't Veld li hemm revelazzjonijiet ġodda bil-provi, il-Europol reġgħet offrit assistenza lill-Pulizija Maltija u jekk m'offritx il-Pulizija Maltija staqsit għall-assistenza li dan huwa żgur każ ta' fejn inti għandek effetti u konsegwenzi li mhuwiex biss limitati għal Malta imma l-pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea u barra l-Unjoni Ewropea. David, nkomplu nitkellmu dwar dan il-każ għax ovvjament huwa każ li l-poplu Malti kollu jitkellem dwaru. U inti fl-aħħar ġimgħa wara li ġew żvelat id-dettalji ta' 17 Black għamil żewġ affarijiet li nixtieqek forsi tispjega lil telspettaturi x'inhuma. L-ewwel waħda batt l-awtoritajiet Ġermaniżi biex jinvestigaw u jaraw ir-rwol ta' Siemens li huwa wkoll parti mix-shareholder tal-kumpanija Electrogas x'inhu. U battitra wkoll il-Kummissarju tal-Ġustizzja Vera Jourova li fiha informajta b'dak kollu li kien ġie żvelat u tlabta b'mod partikolari għax kif spjegajt qabel inti jekk biex tara r-rwol tal-Gvern Malti jekk kienx hemm ir-rwol fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Tista' tispjega tal-spettaturi x'inhuma dawn żewġ passi? Naturalment, nibda mill-Kummissarju Jourova ma ninsewx li jiena kont tajta l-evidenza kollha wkoll li kelli f'idejja. Dana kont ħabbartu meta kont intqajt magħha qabel ġiet Malta u naturalment issa kelli mmur nagħtiha wkoll l-aħħar evidenza li ħarġet sissa li x'fadal ħafna iktar xi joħroġ marbuta mal-kumpanija 17 Black. Qed ktibt ukoll lil Manival li bħalissa qiegħda tinvestiga sfortunatament lil pajjiżna ġewwa Malta u tlabtom ukoll waqt li kuna qegħdin jinvestigaw f'Malta jaraw l-istorja ta' 17 Black u fis-sigħat li ġejjin ħanikteb ukoll flimkien ma' deputati oħra tal-Kumitat ta' Tax Tree Committee dak li qabel kien jissejjaħ Panama Papers Committee biex ikollu l-opportunità jiddiskutu wkoll dan l-iskandlu ġdid marbut mal-kumpanija 17 Black. Naturalment, ta' Siemens hija importanti għaliex hija parti mill-konsorzjum jiena ktibt lill-Ministru responsabbli biex jara l-involviment ta' Siemens x'kien ifisser
Naturalment irridu nħallu dik l-investigazzjoni ssir mingħajr ma nibdew niddeċiedu minnu ħati u minnu le, però naturalment illum għandna din l-evidenza f'idejna. Għalhekk tajjeb Roberta, iva, aħna għadna nagħtu ċans kif tajna li l-istituzzjonijiet Maltin jaħdmu. Pero meta naraw li l-istituzzjonijiet Maltin mu qed jagħmlu xejn huma hijacked by design apposta biex jipproteġu lil ftit kriminali li għandna f'Malta madwar il-Prim Ministru. Mela allura għalhekk tħanna fl-Ewropa aħna biex niġu għaw u nużaw l-istituzzjonijiet Ewropej biex niddefendu lil poplu Maltu għawċi. Aħna m'għandniex minn xiex nistħu. Aħna meta kellna vot kontra Orban, gvern ta' partit tagħna ukoll iddefendejna lil poplu Ungeriż, aħseb wara x'namlu it-tlieta li aħna għall poplu Malti. Aħna ma rridux li l-poplu Malti jkun jiġi misruq u rridu nipproteġu wkoll il-kull ġurnalist Malta li jkun qed jagħmel xogħlu biex jikxef dak il-korruzzjoni. U da kollu ovvjament ħalli impatt fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, ġifieri il-ġimgħa l-oħra Franzi saħansitra qabel ħarġet l-istorja ta' 17 Black, il-Kummissjoni Ewropea ħarġet dikjarazzjoni inkwetata fuq ir-reputazzjoni ta' Malta, tkellem anke l-Partit Nazzjonalista l-Oppożizzjoni u qal ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk anke speċjalment dak li għandu x'aqsam mas-settur tas servizzi finanzjarji. Kif ħanerġgħu nibnu r-reputazzjoni għax minnu impjegat jgħidlek jiena rrid nara l-impjieg tiegħi huwa sejf. Jina ħankompli wkoll fuq li qalu Roberta u David. Il-ġimgħa ikkommemorajna 13-il xahar minn dan il-qtil brutali ta' Daphne Caruana Galizia. U ma tistax ma tesprimix l-ikbar rabja li sissa 13-il xahar wara u fuqhom aħna ma nafux min ta' l-ordni għal dan il-qtil. U qegħdin ukoll aktar minn ġimgħa wara dan li kien żvelat fuq 17 Black. U l-gvern qisu qatt ma ġara xejn għalih. Inti għandek raġun, tirreferi anki għas-settur tas-servizzi finanzjarji b'mod iktar ġenerali, għax l-ħsara qed issir lil Malta mill-gvern. Il-gvern jakkuża lilna, l-ħsara qed jagħmilha hu. Il-gvern mhux qed jażel il-Malta, inti kellek mela t-twissija ċara tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-settur tas-servizzi finanzjarji f'Malta. U x'inhi t-tweġiba tal-Prim Ministru għalax tkellmu fuq pajjiżi oħra wkoll ta' flok jgħid x'qaltilna l-Kummissjoni dwar il-proċeduri tagħna fuq ħasil ta' flus, x'qaltilna dwar il-proċeduri tagħna dwar jekk għandix il-kapaċitajiet meħtieġa biex das-settur immexxuh bl-aktar mod serju. Mela kellek dik l-istqarrija. Kellek ukoll kif nafu id-deċiżjoni rigward li l-FIAU li suppost qiegħda hemm biex tara l-affarijiet isiru sew ma mxiex kont id-direttiva fuq il-ħasil tal-flus. Kellek ukoll id-deċiżjoni għal rigward tal-Malta Financial Service Authority, l-MFSA, fejn jgħidulna anki daw hemm nuqqasijiet. Mhux każ iżolat. Mhux każ iżolat, waħda wara l-oħra, mbagħad bir-riżultati taqra fil-Times matul il-ġimgħa li għaddiet is-saga tkompli tas-Sata Bank. Riżultat ukoll ta' kif isiru l-affarijiet u kif qed isiru f'Malta bħalissa. Mela għandek min il-flus tiegħu kollha ifriżati u laqqas jista' jieħu 10 euro kuljum biex ilaħħaq mal-iktar bżonnijiet bażiċi tal-ħajja. Għaliex da kollu? Għax issa għandna sitwazzjoni fejn ir-reputazzjoni l-isem tajjeb tagħna għaw tkellmu wkoll Standards and Poor. Daw ukoll xi ħadd qallhom x'għandhom jgħidu li tkellmu dwar ir-riskju akbar tar-reputazzjoni li llum hemm fuq Malta. Xi tfisser reputazzjoni l-isem, il-ġieħ tagħna, x'hemm iktar għażiż għalina mill-isem tajjeb tagħna. Għaliex għandu jkollna gvern li flok jaqbes għall-isem tajjeb ta' Malta jibqa' jiddefendi lil tnejn min-nies viċin tal-Prim Ministru. Min qiegħed allura jimxi kontra Malta flok jażel lil Malta? David, ħanieħdok issa ftit lura fl-aħħar ftit ġimgħat qabel ħarġu l-affarijiet id-detalji ta' 17 Black. Rajna kampanja orkestrata nista' ngħidlek mill-Partit Laburista kontrik. Fil-ġimgħat ftit qabel ma ħarġet propju l-istorja ta' 17 Black. Kif twieġeb għal dawn l-attakki? Anke meta forsi tħares lejn it-timing tagħhom. Naturalment jiena informat mill-ġurnalisti ta' Forbidden Stories ta' Daphne Project li malli batu id-domandi lil dawk involuti f'17 Black l-għada bdiet il-kampanja fuq. Allora dawk kienu jafu illi aħna ħanoħorġu id-dettalji kollha li għandna. Naturalment, jiena mdorri issa minn mindu konti għadni fil-referendum kritika kontri insulti, però ħdejn li għaddi Daphne jiena dan huwa ftit.
l-insulti li kella dik il-mara, l-insulti t-teddit, l-umiljazzjoni, iktar isaħħaħni. Għaliex kif kienet tajti, iktar ma jattakkawni, iktar se naħdem u iktar se mhux ħanaqta' qalbi. U jiena inwijat minn hawn, l-ewwel nett nirringrazzja lill-kollegi tiegħi, lill-kollegi fil-Partit Nazzjonalista u l-ħafna mijiet ta' nies li f'dawn il-momenti diffiċli taw għamlu li koraġġ u rew solidarjetà miegħi u jkunu momenti minflok ma tibża li tissaħħa għaliex ikollok bżonn milli ikun madwarek u vera. Però id-determinazzjoni tiegħi jissaħħet. U jien inwiet li ħanuża l-enerġija kollha tiegħi biex il-verità tkompli toħroġ, l-investigazzjoni ta' dawn sejrin fuq ħafna affarijiet issa, naturalment. Ħanuża l-enerġija tiegħi kollha biex dak li għandi noħroġ. L-importanti hu illi il-poplu jifhem illi dan li qegħdin nagħmlu għalih. Dak li kienet tagħmel Defni ma kienx qed tagħmlu għaliha, għax ridet li jkun hawn pajjiż normali, ridet li jkun hemm istituzzjonijiet jaħdmu kif suppost. U jiena wett flimkien ma' sħabi mal-Limited Defni illi dak li nbditi aħna rridu nkompluh blajnuna ta' ġurnalisti u hawnhekk irrid nerġa' għal darb'oħra nirringrazzja mhux biss lill-ulieda illi ħadmu ħafna jesponu wkoll lilhom infushom imma speċjalment lill-ġurnalisti lokali f'Malta illi wkoll qegħdin jieħdu din ta' 17 Black b'serjetà kbira illi qed jagħtu l-importanza naturalment ikollok il-Ministru jibda jistaħba u joħorġilna mill-bib kif kien jagħmel il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru għadu jsostni li m'hemmx fatti meta l-fatti qegħdin black and white quddiem għajnejh u naturalment il-ġurnalisti Ewropej. Tajjeb ħafna David Roberta, l-aħħar mistoqsija. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ukoll f'Malta ġie organizzat il-Partit Nazzjonalista organizza seminar għal Future Leaders. Diversi żgħażagħ attenda l-kap tal-partit ukoll, inti attendejt ukoll għal dan is-seminar. L-iskop tiegħu u x'messaġġ tgħaddi għaż-żgħażagħ mhux li kienu hemmhekk għax dawk forsi diġà interessati fil-politika li qed iseguna u għadhom m'għamlux dak il-pass. Naħseb jiena nista' nieħu spunt minn dak li għadu kif qal David. David solidarjetà miegħek, ħajkollok l-appoġġ sħiħ kollu tagħna tal-Partit Nazzjonalista ta' kull min verament irrid ifittex is-sewwa u naħseb dak kien il-qofol tal-messaġġ li kemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista kont preżenti wkoll għal diskorsi tajbin ħafna li taw Lewis Gallia u Lawrence Gonzi lil dan il-grupp ta' żgħażagħ biex propju ma jibżawx. F'pajjiż fejn inti il-Partit Nazzjonalista qiegħed fil-minoranza, fejn il-Partit Laburista qiegħed fil-gvern, imma is-sewwa dejjem jirbaħ. U kif rajna fil-passat tal-Partit Nazzjonalista meta kienet jikkumbatti kontra gvern korrott, gvern bla morali, gvern li jemmen li l-responsabilità politika jista' jinsija la darba qiegħed fil-gvern, aħna bħala Partit Nazzjonalista dejjem għallimna l-oppost li inti jekk tkun fil-politika għandek mhux biss tinħeba wara l-istituzzjonijiet u tajt hemm inkjesti u nistennew, imma għandek responsabilità politika li bija tgħallem u bija għandna nagħmlu kollha li żgħażagħ tagħna li qed iħarsu lejna biex nurhom kif għandu jkun pajjiż demokratiku, pajjiż fejn l-istituzzjonijiet jaħdmu hawnhekk. Iż-żgħażagħ li kien hemm huwa grupp tajjeb ħafna, grupp li lilhom ninkoraġġihom li għandhom jingħaqdu iżjed u fil-fatt qed nagħmlu il-messaġġ ta' tama Clyde Puliak qalilhom lil dawn iż-żgħażagħ tagħna ejjew ninkoraġġixxu lil kull min irid jingħaqad mal-ġlieda tagħna sewwa jagħmilha issa qabel l-elezzjonijiet ta' Mejju li ġejjin tal-Parlament Ewropew tal-Kunsilli Lokali. Tajjeb ħafna Roberta, Francis u David, grazzi ħafna tal-li kontu magħna, nawgurawlek David il-birthday l sninek it-tajjeb qed tiċċelebra ma ngħidux meta. Però qabel aħna ġejna fit-tmiem bil-programm, però qabel nagħlqu nixtieq illi nsegu siltiet u intervista wkoll mal-MP Francis Zamid-Dimek li din il-ġimgħa hawnhekk fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu organizza diversi attivitajiet brabta mad-diabete. Din il-ġimgħa ċelebrajna l-jum dinji tad-diabete fejn se naraw intervista mal-MP Francis Zamid-Dimek kif ukoll mal-Manager Reġjonali tal-International Federation of Diabetes Ignazio Garamendi. Aħna nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla mhux nkunu magħkom is-sibt flaxija iżda l-ħadd fl-istess ħin fit-8:15. Insellmilkom.
din l-attività l-ewwel konsisti fil-li hawnhekk preċiżament fejn qiegħed għaw persuni mill-Assoċjazzjoni ta' Diabete u qegħdin hawnhekk biex anki jieħdu it-testijiet tad-demm minn kull min irid jiġi jagħmel dak it-test, inkluż membri tal-Parlament Ewropew, jiena għamil tas-sena li għaddi tarġajt għamilha dis-sena, tieħu it-test għaliex parti mill-problema tad-diabete hija li inti għandek perċentwali kbira ta' nies li għandhom il-kondizzjoni ta' diabete, però lanqas jafu. Jekk nieħu Malta biex nagħti eżempju prattiku fuqna, huwa kkalkulat li għandna 30,000 persuna li jisofru mid-diabete, però huwa kkalkulat li għandek madwar 8,000 oħra li għandhom il-kondizzjoni ta' diabete u ma jafux. Allura attività bħal din isservi biex iktar faċli wieħed jagħmel it-test. Però b'mod iktar ġenerali hija biex preċiżament inqajmu aktar għarfien dwar dan is-suġġett biex in-nies ikunu jafu iktar kemm għandhom bżonn pereżempju jgħixu stil ta' ħajja fejn joqogħdu iktar attenti mill-ikel li huma jikkonsmaw, fejn huma joqogħdu attenti anki dwar il-bżonn li jagħmlu iktar eżerċizzju fiżiku. Għaliex għandek speċjalment it-tip 3 ta' diabete li huwa tip ta' diabete li inti tista' tikkontrolla u tista' tipprevjeni billi tgħix stil ta' ħajja iktar b'saħħitha. Naturalment għalija mbagħad apparti li qed isir ta' testing hawnhekk apparti l-informazzjoni anki organizzajt konferenza anki b'nies li jafu dan is-suġġett anki bil-parteċipazzjoni ta' membri parlamentari Ewropew oħrajn anki minn gruppi politiċi oħrajn biex flimkien inwasslu dan il-messaġġ li huwa messaġġ għal pajjiżi tagħna, għall-Ewropa huwa messaġġ ukoll internazzjonali. La jiena qed nitkellem fuq id-diabete ma nistax ma nerġax ma nieħux l-opportunità biex infakkar l-appelli li jiena għamilt lil Deputat Prim Ministru lill Ministru tas-Saħħa. Jiena appellajt fost oħrajn li jidħlu il-continuous glucose monitors biex it-tfal ma joqogħdux għalfejn ikollhom joqogħdu jittaqbu u jissofru jispiċċaw anki mingħajr fingerprints u il-konsekwenzi kollha li tkellimna dwarhom. L-użu tal-labar iżgħar għall-istess tfal li tagħti l-labar b'xejn għan-nies kollha bil-kondizzjoni tad-diabete u anki dak li jsejjaħ il-Lancet device. Appelli oħrajn anke rigward pereżempju li jkollok nurse diabetika fl-isptar ta' Għawdex. Forsi wkoll opportunità li ngħid almenu wieħed mill-appelli tlaqa' għaliex jiena kont appellajt ukoll li jkun hemm kumitat fil-Parlament ta' Malta li jsegwi speċifikament il-qasam tad diabete u da fil-ġranet li għaddew inħatar fl-aħħar iva tard imma aħjar tard milli qatt u nawgura li dak il-kumitat issa jservi biex anki nagħtu iktar attenzjoni għal dan is-suġġett u biex l-appelli l-oħra, l-appelli l-iktar kruċjali, speċjalment l-appell favur l-introduzzjoni b'xejn tal-continuous glucose monitors jiġu mill-qwajn. Diabetes awareness is an important topic for all Europe. Population has to be aware that this is an increasing disease and controlling is very easy as been shown today, that more than 200 people have been measured here in Brussels and in Strasbourg. The initiative is based mainly on creating this awareness and the importance of the disease. IDF Europe is impulsing this initiative in combination with MEPs in Parliament in Brussels and in Strasbourg, and it's a good cooperation that will refer us and to the population into the best practices that should be taken to control the disease. The topic this year is family, which means that we are really concerned about how diabetes is managed at different stages of life. Not only the topic family as itself, but how people do self-management and how the surroundings of every person with diabetes, living with diabetes, is circled and embracing the disease together.